Ftit wara t-tokki ta' nofsinhar ingħata bidu għal edizzjoni oħra tal-Istrina, l-akbar manifestazzjoni ta' solidarjetà mill-Maltin u l-Awċin. Il-flus kollha miġbura se jmorru għal Malta Community Chest Fund li ta' kull sena tgħin eluf ta' nies minn tfal sa kbar li għal xi raġuni jew oħra fosthom Mart iħabbtu l-bib tagħha għall-għajnuna. Wara l-ftuħ tal-maratona, il-President George Vella li qed jippresjedi l-ewwel istrina tiegħu ta' ħajr lil mijiet ta' volontiera li tul l-aħħar xhur ħadmu qatih sabiex tittella edizzjoni oħra. Għalija hija l-ewwel strina bħala President u ninsab diġà u għattu diġà mistaġeb l-ammont ta' organizzazzjoni li hemm bżonn, in-numru kbir ta' volontiera u l-qalb kbir ta' nies kollha li qegħdin hawnhekk ħafna minnhom bħala volontiera biex jaraw li dan l-event ikun suċċess. Jiena konvint li l-Maltin bħal sena oħra ħa jagħtu l-kontribut tagħhom u nispera li l-lejla niċċelebraw flimkien il-festa ta' solidarjetà li kapaċi jagħmlu l-Maltin bil-għan li jgħinu lil dawk ħumta li jkollhom bżonn l-għajnuna tagħna matul is-sena. L-ewwel €1,000,000 inġabru satejn u nofs biss wara l-ftuħ tal-maratona ta' 12-il siegħa. Delegazzjoni tal-Gvern immexxija mill-Prim Ministru Joseph Muscat tat donazzjoni ta' €15,000 għal karus tal-Malta Community Chest Fund. Il-Prim Ministru sostna li din il-fondazzjoni hija importanti ħafna għas-soċjetà tagħna. Dan mhux kemm jkollok flus, jista' jkollok il-flus kollha għax inti fl-aħħar mill-aħħar tinxtorob u tinftaqar. U jien nixtieq illi lill-President u lis-Sinjura Vella nawguralhom jien ċert li din is-sena ħanerġgħu nkunu nuru l-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi peress li l-fun run issa ġiet posposta għal Jannar imma biex tkunu tistgħu tagħmluh parti mill-kont il-Gvern bħas-soltu jagħti il-kontribut tiegħu u għalhekk Sur President bħala parti minn dan il-kontribut il-Gvern qed jagħti over and above ix-xogħol li nagħmlu flimkien bħala Community Chest Fund €15,000 oħra biex jkun ta' għajnuna għall-organizzazzjoni. Il-Partit Laburista wkoll tal-kontribut tiegħu permezz ta' donazzjoni ta' €2,000 li ġiet ippreżentata mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Jason Busuttil, responsabbli mill-loġistika ta' din l-attività, spjega li din l-edizzjoni offritlu sfida akbar għaliex fl-istess jum li beda jintrama is-sett spiċċa fqih ta' sodda l-isptar. Is-sena kienet daqsxejn jibsa lejja spiċċajt rikoverat l-isptar għal kważi ġimagħtej. Il-ġurnata li kelli nibda hawnhekk nerma kienet il-ġurnata fejn ħadd l-isptar. Allura kienet daqsxejn jibsa biex nikkoordinajt imma grazzi għal numru kbir ta' nies li kollaborajna flimkien kienu jiġu l-isptar intihom ix-xogħol minn hemmhekk innexxinna naslu biex illum hekk Alla jrid nisperaw li l-pubbliku jkun ġenerus u jkollna somma sabiħa l-istrina. Fl-istrina jieħdu semm ukoll mijiet ta' volontiera li minn wara l-kwinti jagħtu ħinhom biex il-produzzjoni tilħaq lan tagħha. David Mallija u Mark Enriquez huma żewġ volontiera li ta' kull sena jagħmlu xogħol kbir għal Community Chest Fund. L-istrina hija xi ħaġa importanti għalija. Hija appuntament annwali fejn niġi nagħti l-kontribut tiegħi u nagħti l-kontribut tiegħi b'mod artistiku. Għax illum jew għada jaf niġi bżonn jiena nagħti l-kontribut tiegħi. Wieħed mill-luċuħ tal-istrina din is-sena huwa tfajjel Henry Mamo. Huwa sera l-qlub ta' bosta Maltin meta rrakkonta kif missieru salvalu ħajtu meta taħ kilwa. It's important to donate money and it's really important. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.